Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. L-Anġlu tal-Alla ħabbar lil Marija. U hija saret omm mill-Ispiritu Santu. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Hawn il-qaddejja tal-mulej. Ikun minni skont kelmtek. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. U l-Iben tal-Alla sar bniedem. U għammar fostna. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Itlob għalina qaddisa Omm Alla. Biex ikun jistħoq inna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Xerret nitolbuk mulej fi qlubna l-grazzja tiegħek, biex aħna li bitħabbira tal-Anġlu għarafna li Kristu ibnek sar bniedem, bil-passjoni u s-salib tiegħu naslu għas-sebt tal-qawmien mill-imwiet, bl-istess Kristu sidna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. San Ġusepp ta' Qalb Safja, Itlob għalina. għatihom u mulej il-mistriħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. jistrieħu umu fil-paċi, Amen. fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen.